Min jista' jgħid xi ħaġa kontra il-maħturin ta' Alla? U Alla li jiġġustifika. Hu s-Salvatur aħna dak li aħna salvati. U dak li jaħfer aħna l-maħfurin. Aħna li konna mitlufin u li sabna. Aħna li konna midjunin u li ħafrinna id-dejn tagħna. Aħna li konna ħatja u li ħafrinna nubietna. Aħna li konna ikkundannati kienu li iġġustifikana. Fl-Epistola Romani l-Apostlu Pawlu jgħid 3 affarijiet kbar dwar din il-ġustifikazzjoni. Fakkarna kif ġadna li huwa Alla l-awtur ta' ġustifikazzjoni u l-inizjattiva. U jiġġustifikana mhux hu magħna imma hu waħdu jiġġustifika lilna. Ma jsemmi 3 affarijiet oħra. Jgħid li aħna ġustifikati b'xejn bil-grazzja tiegħu, jgħid li l-bniedem huwa iġġustifikat permezz tal-fidi u l-aħħar ħaġa jgħid li aħna ġustifikati bid-demm ta' Kristu. Aħna iġġustifikati bil-grazzja. Ġifieri mhux għax jistħoqilna, mhux għax immeritajna l-ġustifikazzjoni, mhux għax ħdimna għalija. Alla ma jiġġustifikanix bi ħlas għal minna. Ġustifikazzjoni hija favur b'xejn, favur li mhux mistħoq. Ġustifikazzjoni hija rigal, hija don li Alla jagħti lilna mill-qalb ġeneruża tiegħu. Ġustifikani bi grazzja. Ġustifikati permezz tal-fidi. Il-fidi hija bħal dik lit illi tilqa mingħand Alla dan ir-rigal b'xejn. Ġustifikati bil-fidi, mhux bl-emil tal-liġi. Meta aħna nirrealizzaw ix-xejn tagħna, id-dejn tagħna, il-kundanna tagħna, nilqgħu mingħand Alla dan ir-rigal, il-ġustizzja ta' Alla. Ġustizzja ta' Alla li ħadimha permezz ta' Kristu. U fl-aħħar mill-aħħar jgħidilna wkoll li aħna iġġustifikati b'demmu. Aħna ma ħallasna xejn il-ħlas għal maħfra ta' dnubietna ħallsu xi ħadd ieħor minn flokna, ċoe kien Kristu u li kien mingħajr dnub sar dnub għalina biex aħna nsiru l-ġustizzja t'Alla fih. Ġustifikati b'demmu. Dak ir-raġel li miet fuq is-salib ma mietx għax kien ħaqqu hu, Ġesu miet fuq is-salib għax kien qed iġor fuqu id-dnubiet tiegħi u d-dnubiet tiegħek sammarhom mas-salib biex aħna llum nistgħu ngħidu aħna ġustifikati. Min se jgħid xi ħaġa kontra l-maħturin t'Alla? Huwa Alla li ġustifikana bil-grazzja tiegħu permezz tal-fidi minħabba dak li għamel Ġesu għalina fuq is-salib.